Fil-preżenza ta' stakeholders kulturali, artisti u rappreżentanti mis-settur kulturali u kreattiv f'pajjiżna, tnediet uffiċjalment l-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti sal-2030. Intenzjonata biex tistabilixxi d-direzzjoni ta' din l-entità kruċjali. L-istrateġija bbażata fuq 3 pilastri: l-iżvilupp professjonali, id-drittijiet kulturali u l-internazzjonalizzazzjoni. Il-koattriċi tagħha, Valerie Vizanic, spjegat kif din hi mibnija fuq qafas ħaj b'riċerka kontinwa u diskussjonijiet ma' dawk kollha involuti fis-settur. Maqsuma f'55 punt azzjoni l-istrateġija tħares biex issaħħaħ l-inklużjoni u d-diversità, l-rappreżentanza demokratika u l-benesseri. Id-direttur tal-istrateġija Daniel Azzopardi spjega kif il-mira hi li s-settur kulturali jiffjorixxi iżjed fi żmien li ġej. L-istrateġija bniet fuq strateġiji oħrajn li saru fil-passat imma f'konsultazzjoni sħiħa mas-settur kreattiv, mal-artisti, ma' msieħba differenti mhux biss mis-settur kreattiv u fuq kollox mal-poplu hemm barra. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli enfasizza li l-istrateġija mhix biss dokument imma pass deċiżiv lejn ekosistema kulturali aktar b'saħħitha, sostenibbli u inklusiva li wkoll tirrikonoxxi li l-arti mhix dekorazzjoni iżda pilastru ċentrali li jsawwar l-identità, il-benesseri u l-ekonomija ta' pajjiżna. Hija tappa importanti ħafna għall-Kunsill Malti għall-Arti. Għaliex qed nibnu l-pedament għall-4 snin li ġejjin għas-settur kreattiv u kulturali. Aħna bħala regolatur għandna wkoll ix-xogħol li nagħtu l-istrateġija, il-viżjoni ta' fejn iridu mmorru għas-snin li ġejjin. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli Owen Bonnici li saħaq li din l-istrateġija tirrifletti l-impenn tal-Gvern biex ipoġġi l-kultura u l-arti fiċ-ċentru tal-iżvilupp fit-tul ta' Malta b'konformità mal-Viżjoni Malta 2050. Din hija strateġija li qed tkompli tinvesti ħafna fis-settur kulturali u kreattiv li għalina huwa settur ċentrali fl-avvanz ta' pajjiżna. Aħna rridu nsaħħu l-aspett kulturali u kreattiv għax aħna rridu Malta aħjar u l-kultura hija aspett kruċjali biex Malta tkun aħjar. U din tal-linja ruħha tajjeb ħafna mad-dokument Viżjoni Malta 2050 għaliex flimkien irridu naraw is-settur artistiku jkun iċ-ċentru ta' ħafna u ħafna tajjeb li rridu nagħmlu f'pajjiżna. Id-dokument sieħ tal-istrateġija jinstab fuq is-sit uffiċjali tal-Kunsill Malti għall-Arti artscouncilmalta.gov.mt.